Naħseb għal pubbliku ħad tkun partita tajba biex jaraw l-ġixtimijiet li huma l-isfidanti tal-kampjonat. Jiena nixtieq nappella biex mo speċjali supporters tagħna, supporters ta' Bekir Kara jkunu supporters reali li t-timijiet tagħhom, jissapportjaw t-timijiet tagħhom u jalla tkun logħba sportiva. U l-aqwa tim jerba' għaliex dawn ġixtimijiet jistgħu jagħtu ħafna lill-futbol.